Dalgħodu il-bini tal-Parlament ma kienx mimli bil-membri parlamentari li nafu s-soltu iżda kien mimli b'diversi żgħażagħ li resqu il-qudiem l-ilmenti tagħhom dwar diversi temi. Kien il-Partit Parteċipazzjoni taż-Żgħażagħ fis-Soċjetà li ressa l-qudiem il-proposta li żgħażagħ ta' 16-il sena għandhom jingħataw id-dritt li jivvutaw fl-elezzjonijiet tal-kunsilli lokali. L-idea li l-età tal-votanti titniżel għal 16-il sena li tibda bħala testing grounds fil-kunsilli lokali naħsbu li hija l-ideali għaliex iż-żgħażagħ bekk jingħataw iktar ċans biex jimmaturaw politikament fuq il-bażi lokali. Proposta li jintlaħaq bil-fuqha fil-Parlament taż-Żgħażagħ. Temi oħra li jitrattaw iż-żgħażagħ kienu l-enerġija alternattiva, l-edukazzjoni u l-isports. Fost il-proposti li resqu kien hemm li l-wind farms għandhom jidħlu fis-seħħ sas-sena 2016. Ħdimna aħna biex il-pajjiż immexxuh il-qudiem biex ħdimna wkoll biex l-opinjoni żagħżugħa tinstema' iktar. Ovvjament allura nixtiequ li il-proposti tagħna mhix bil-forsi li jisaħħu, imma ġast jingħataw widen. Staqsejna lill-President tal-Kunsill Nazzjonali taż-Żgħażagħ Matthew Vella x'jiġri minn dawn il-proposti. Tillhom ħarġu idejat innovattivi għall-aħħar li żgur li l-membri parlamentari ser jirċievu kopja ta' din u għandhom iqisu anke dak kollu li ntqal u waqt li jkunu qed jiddiskutu fil-Parlament jikkunsidraw l-opinjonijiet taż-żgħażagħ. Din hija d-9 sena li ġie organizzat il-Parlament taż-Żgħażagħ. Għas-seduta li ħadet madwar 4 sigħat attendew membri parlamentari miż-żewġ naħat tal-Kamra.